Anthony u Mary Grace Manicaro, koppja ta' 58 sena minn Ħal Tarxien ngħataw il-ħelsien mill-arrest fuq akkużi ta' ħasil ta' flus. Il-koppja li hija sit ta' ħanut tal-laħam ġiet akkużata li allegatament kienet qed taċċetta li titħallas mingħand il-klijenti b'ċekk. Anthony Manicaro kien akkużat ukoll li huwa riċediv u li kiser ordni ta' probation. Il-qorti tat il-ħelsien mill-arrest liż-żewġ imputati fuq depożitu ta' 2,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Raġel ta' 40 sena mill-Imqabba nħeles mill-akkużi li fid-9 ta' Marzu illi għadda ikkaġuna ġrieħ ħfief u ta' fastidju lil martu. Il-mara qalet li l-akkużat li għandu problema ta' droga kien weda li jagħmel il-programm sabiex jiġielet il-vizzju ta' droga billan li jirranġaw il-problemi ta' bejniethom. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Marsan Farrugia semet kif il-mara marret tagħmel rapport lill-Pulizija li kellha argument ma' żewġa. Hija qalet li żewġa aġixxa b'mod aggressiv magħha u li din ma kienx l-ewwel darba li argumentaw. Ir-raġel ġie arrestat mill-Pulizija wara li uffiċjali tal-Aġenzija Appoġġ għamlu investigazzjoni. Ir-raġel dejjem ċaħat l-akkużi kontrih u f'Ġunju il-mara qalet li ħafret lil żewġa u ma xtaqitx tkompli bil-proċeduri kontrih. Il-qorti issospendiet ix-xhieda tal-mara wara li din baqgħet tinsisti li ma tridx tixed. Il-qorti qalet li l-prosekuzzjoni u l-parti ċivili ma pprovdewx biżżejjed provi kontra l-akkużat u għalhekk l-akkużat ma nstabx ħati li kien vjolenti u li beżżel il-martu.